Fil-qorti reġa' xehed George Farrugia li ngħata maħfra presidenzjali brabta mal-iskandlu taż-żejt. Meta kienu qegħdin ikomplu l-proċeduri fil-konfront ta' Alfred Mallija li kien jokkupa l-kariga ta' kap tal-Petroleum Division fl-Enemalta, Farrugia qal li dan kien jitlob kummissjonijiet għax-xiri taż-żejt u kuntratti għal ħażniet. Farrugia qal li l-Mallija u l-eks kontrollur finanzjerju Tarċisio Mifsud ħallasom mal-40,000 lira Maltin f'kummissjonijiet. George Farrugia qal li huwa kien qiegħed imexxi l-kumpanija Powerplan Limited li kienet rappreżentanta f'Malta tal-Kumpanija Internazzjonali taż-Żejt Total. Farrugia spjega kif fl-1997 Alfred Mallija li kien akkużat b'korruzzjoni kien qalu li għandu klijenti li jridu jixtru ammonti żgħar minn għandu. Fuq dan ix-xiri Alfred Mallija kien jirċievi kummissjonijiet iżda dan ma kienx relatat mal-Enemalta. Żvolta fir-relazzjoni ta' bejn it-tnejn seħħet meta fl-1999 seħħ strajk fil-port u l-ħażna tal-Enemalta bdiet tonqos. Dakinhar kien deċiż li l-Enemalta iżżid il-ħażna mill-20,000 tunnellata li Total kellha maħżuna f'ħal sabtan. Farrugia qal li Mallija kien qallu x'interessati bih mill-ħażna li kellhom Total lil Enemalta iżda rid li jieħu nofs il-kummissjoni li kien jaqlaw. Fil-qorti Farrugia ddikjara li kellu jħallas biex jaħdem. Iżda żied li llum jaf li dak li ħallas ħallsu għal xejn, għax skontu il-kumpanija tiegħu kellha l-iktar prezzijiet kompetittivi.